Sitt pajjiż tal-Unjoni Ewropea qed jinsistu biex Brussell jiddiskuti taxxa fuq il-profitti straordinarji li qed jagħmlu l-kumpaniji taż-żejt fi żminijiet ta' kriżi meta l-gwerra fl-Iran qed terġa' twassal għal żidiet ġodda qawwija fil-prezzijiet ta' enerġija. Il-Ġermanja, Spanja, il-Portugal, l-Italja, il-Polonja u l-Awstrija qed jitolbu li l-kwistjoni titpoġġa fuq l-aġenda li jmiss tal-laqgħa tal-Ministri tal-Finanzi tal-Unjoni Ewropea li mistennija ssir f'Dublin f'Settembru. Is-sitt pajjiżi argumentaw li l-Ewropa qed tiffaċċja wieħed mill-akbar xokkijiet fil-provista ta' enerġija fl-aħħar deċenni, partikolarment bit-tfixkil qatt baħħir fl-Istrett ta' Hormuz. Mindu bdiet il-gwerra bejn l-Istati Uniti u Iżrael kontra l-Iran, il-prezz taż-żejt żdied madwar 25% filwaqt li fl-Ewropa il-prezzijiet tad-diesel żiedu b'aktar minn 70% u dawk tal-petrol madwar 20%. F'dan l-isfond il-Ministri qed jinsistu li l-kumpaniji taż-żejt qed jagħmlu profitti eċċessivi minħabba l-kriżi u għaldaqstant għandhom jagħtu sehemhom biex tittaffa il-pressjoni finanzjarja fuq il-familji u n-negozji. Huma qed jipproponu qafas komuni Ewropew għal dik li hija magħrufa bħala windfall tax, taxxa fuq profitti straordinarji li jkunu iġġenerati minn ċirkostanzi eċċezzjonali fis-suq. Miżura simili diġà kienet intużat mill-Unjoni Ewropea fl-2022 wara żieda fil-prezzijiet ta' enerġija wara l-bidu l-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. F'pajjiżna bil-maqlub tal-bqija tal-Unjoni Ewropea il-prezzijiet kollha ta' enerġija u l-fuels baqgħu stabbli għal kulħadd. Dan hekk kif Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela baqa' jżommhom stabbli u flok qabba iż-żidiet fuq il-familji kif ġara qabel l-2013 assorbihom. Dan ukoll ġie konfermat fl-aħħar statistika tal-Eurostat dwar iż-żieda fil-prezzijiet tal-fuel fejn għad li Malta ilha bi prezzijiet stabbli sa mill-2020, is-sena meta faqqet il-pandemija globali tal-COVID-19.